Taħsbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik lanqas idea, dik tgħix kemm tħoff tiftaħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik flok tfarfar l-amara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew ma gednuma dejjem sal-art, hawn oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi, dik trida tal-irjali. Imma żo, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Il-Peter Ross imweġġa. In-Nannu Giuseppi kellu ħafna eliqi. Ġo fihom kien hemm ħafna siġar tar-rummin, tal-ħarrub u tal-larinġ. Darba, ftit qabel il-miliet, in-Nannu Giuseppi ġie lura mill-għalqa għajjen u kienet iħoss il-bart u kellu l-ġuħ. Kienet iżomm bil-ewwa xi ħaġa fil-pala tidu. Kif daħal fil-kċina, in-neputijiet, Toni u Rita ġrew lejh biex janquh imma Nannu Giuseppi qalilhom bil-mod sbieħ għax inkella inwaqqgħu. Kif fetaħ il-pala ta' jdeh, raw Peter Ross ċkejken jitħabad biex itir, imma kellu l-ġwejnaħ miksur u ma setax itir. In-Nannu qalilhom li kien sabu wara ħajt tas-sejjieħ li kien hemm taħt is-siġar tar-rummin, tal-ħarrub u tal-larinġ. Naħseb li waqa' mill-bejt ta' miskin. Ejjew indewbuh, Nannu, bil-forsi konna npoġġuh ġo gaġġal issa. Hekk għamlu. Bdew jitimgħu bil-mod, jagħtuh jixrob u jnatfulu. Sakemm beda għaddej iż-żmien u beda jgħaddilu xi ftit. Ma ħej, tafu xi ġralhom? Insew fil-gaġġa. Għadda ftit ta' żmien u darba tfal ġew lura mill-iskola xi ftit imdejqin. Mhux ferħanin bħas-soltu. In-Nanna Salvina qaltilhom, xi ġralkom sbieħ kemm tidhru mdejqin. Nan, illum ħriġna fiġnin tal-iskola u ma smajniex il-kant sabiħ tal-Peter Ross. Għalda żmien dejjem jiġu ħafna Peter Rossi għannu u jtiru fuq is-siġar tar-rummin, tal-ħarrub u tal-larinġ. Qabes in-Nannu Giuseppi, xi ftit imdejjaq. Jien naħseb nafa li xta. Għaw xi nies li jaqbdu l-Peter Rossi avolja mhux suppost jaħasra. Toni qal, dawk jiddejqu maqfulin imsiken, ma jkunux jistgħu jtiru sew u jmutu. F'daqqa waħda, Rita ftakret fil-Peter Ross li kienu dewwew u li kien għadu fil-gaġġa. Bil-ħaq Nan, dak il-Peter Ross li kien imweġġa, naħseb issa ddielu. Nistgħu nħarbuh miskin? L-għada, it-tfal ħaduh magħhom l-iskola. Stiednu l-tfal l-oħra tal-klassi biex joħorġu magħhom fil-ġinien. U bil-mod fetu l-biba tal-gaġġa. U fost iċ-ċabċib ta' tfal, il-Peter Ross ħareġ jiġri ferħan mill-gaġġa u tar fil-għoli il-fuq fis-smewiet. U niżel jistrieħ fuq is-siġar tar-rummin, tal-ħarrub u tal-larinġ.